Josef Buġejja, is-Segretarju Ġenerali tal-ikbar Trade Union f'pajjiżna, huwa kuntent li l-aħħar statistika dwar il-faqar f'Malta reġgħet u rid titjib. Nies huwa ta' sodisfazzjoni tara għal 5 sena konsekuttiva li n-nies fil-faqar ħerġin. Aħna bħala soċjetà u dejjem nenfasizza fuqha bħala Segretarju Ġenerali anke fuq bażi personali huwa li aħna rridu nagħmlu differenza fis-soċjetà tagħna u rridu ngħinu l dawk l-iktar vulnerabbli. Inkella nkunu qed infallu mit-tir li qegħdin nagħmlu. Il-fatt li naqsu iżjed u mill-istatistika li rajt jiena tfisser li f'daw l-aħħar 5 snin 7 persuni ħarġu kuljum ħarġu mill-faqar hija ta' sodisfazzjon kbir. Din l-istatistika hija fuq kollox xhieda li tkabbir ekonomiku li qed tesperjenza Malta qed jinfirex iktar fost is-sezzjonijiet differenti tas-soċjetà Maltija. It-tkabbir ekonomiku qed jinħass ukoll fil-membri tagħna u fil-ħaddiema l-oħrajn. Huwa biżżejjed? Le. Jien nemmen li hemm ħafna xi żjed xista jsir. M'hemmx dubju li fil-ġlieda kontra l-faqar huwa strumentali x-xogħol li mhux biss itejjeb id-dħul tal-individwi u l-familji iżda jagħti wkoll dinjità. Dejjem nisperaw li nkunu fost l-aqwa. U imma din il-ħidma daw il-policies to make work pay, illum il-ġurnata jien ma nitkellimx iżjed fuq kemm hawn nies qiegħda, imma nitkellem fuq kemm hawn nies jaħdmu. Illum biżna il-200,000 qegħdin xi 211,000 ruħ jaħdmu ġewwa Malta. Issa l-General Workers Union qed ħares il-qudiem għal budget tas-sena d-dieħla li dwaru diġà bdew id-diskussjonijiet. Ġifieri bħalissa qegħdin niddiskutu l-budget li ġej għas-sena li ġejja. Qed nimpruvja fuq dak li kien hemm is-sena d-diet. Waħda mill-proposti definitivament hija li jiżdiedu l-pensjonijiet biex ngħinu iżjed għax tinsiex inti wieħed mill-iktar gruppi li huwa vulnerabbli huma dawk il-pensjonanti. Allura rridu ngħinuhom. Fost is-suġġerimenti tal-General Workers Union hemm dak li jitlob iktar taħriġ għal ħaddiema bilan li jkunu jistgħu jwieġbu għad-domandi li qed joħolqu swieq ġodda f'pajjiżna. Mela nħarġu l-ħaddiema naraw l-edukazzjoni kemm formali u kemm informali l-istituzzjonijiet biex iħarġu ħaddiema biex jimlew daw il-postijiet tax-xogħol. U hekk biss tibda toħroġ il-nies l-iktar vulnerabbli billi ttihom ħiliet u kompetenzi ġodda li jkunu jistgħu jimlew vaganzi li qed toħloq l-ekonomija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.